erġgħu għatu aċċess lil pubbliku u lil media għal ħabs ta' Kordin. Hija din is-sejħa li saret minn moviment graffiti u NGOs oħrajn waqt velja li saret b'tifkira tal-priġunieri li fl-aħħar snin mietu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Appellaw ukoll lill-Ministru Byron Camilleri biex jerfa' r-responsabilità politika. Min qudiem il-ħabs laqdiet fakru li l-autosospensjoni ta' Alex Dalli mit-tmexxija tal-ħabs mhux se ġġib lil dawn il-vittmi lura. Fost il-ħafna affarijiet li kien serjament kritikat fuqhom, il-Kurunell Dalli kien ukoll illimita l-aċċess għal ġurnalisti u l-attivisti u biddel il-ħabs ta' Kordin fil-fortizza tiegħu stess u sejħa waqt din il-velja saret għaliex huwa evidenti li mingħajr aċċess għal Kordin sar aktar faċli biex Dalli jmexxi l-ħabs mingħajr ebda sorveljanza fuqu innifsu minn dawk fuq barra. Il-messaġġ waqt din il-velja kien wieħed ċaru b'saħħtu fejn tfakkar kif il-pubbliku ġenerali għadu sal-lum fid-dlam dwar dak li qed jiġri wara l-bibien tal-ħabs, ħadd għadu ma jafx wassal għal dawn l-imwiet minkejja l-inkjesti interni li saru u għadhom qed isiru u kien għalhekk li graffitti waslu dan il-messaġġ. L-attivisti issa qed jitolbu lid-direttur ġdid tal-ħabs Robert Brinkraw biex jerġa' jagħti aċċess għall-ħabs kemm lill-NGOs kif ukoll lill-media għaliex fi klierhom dan mhux biss se jservi biex l-amministrazzjoni tal-ħabs issir aktar trasparenti iżda jimmarka tluq mill-metodi orribbli ta' Dalli. Il-koalizzjoni tal-NGO sejħet ukoll għall-ambjent siguru uman għal priġunieri fejn appellaw biex il-ħabs ikun wieħed li verament jirriabilita lin-nies mhux jittorturhom. Fuq kollox appellaw biex tintemm is-sistema ta' abbuż li nħolqot taħt Dalli u jkunu evitati aktar imwiet.